Kif intom? Illum qed nitkellmu dwar kif naffrontaw il-battalji tagħna. Tinsewx tafsu like u subscribe, grazzi li segwuna. Ara mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, il-poplu ta' Amalek qam u tqabad ma' Iżrael f'Rafidim. Mosè qal lil Ġosuè: għażel ir-riġiel u mur tqabad ma' Amalek. Jien noqgħod wieqaf fuq il-quċċata tal-għolja bil-ħatar tal-Lafidi. Ġosuè għamel kif qallu Mosè u mar jitqabad mal-Amalkin. Mosè, Aaron u Hur telgħu fuq il-quċċata tal-għolja. Kull meta Mosè kien jerfa' jdeh, Iżrael kien jirbaħ, u kull meta kien iniżżel ideh, kienu jirbħu l-Amalekin. Meta jdejn Mosè bdew jitqalu, ħadu ġebla u qegħdu ilu taħtu, u għad bil-qiegħda waqt li Aaron u Hur żammewlu diraħ, wieħed kull naħa. Hekk ideh baqgħu sodi merfogħa sa nżul ix-xemx. U Ġosuè ered lil Amalek u l-poplu tiegħu b'xifer ix-xapla. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet, nisa tiġini l-għajnuna. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Ma jħalli qatt li riġlek jotor, ma jonosx dak li ħarsek. Ara, la jonos u lanqas jorqod dak li ħares lill-Iżrael. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Il-mulej u dak li ħarsek, il-mulej u d-del tiegħek fuq lamintek. Ma tolqtokx ix-xemx binar, anqas il-qamar bil-lejl. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Iħarsek il-mulej minn kull deni u jħarislek ħajtek. Il-mulej iħarsek fil-ħruġ u dħul tiegħek minn issa u għal dejjem. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Ara mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, ibqa' miexi f'dak li tallimt u emmint bisħieħ. Għax taf minant min tallimtu, u għax sa minn żoritek sirt mitla tal-kodba mqazza li jistgħu jagħtuk l-erf li jwassal għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. L-Iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċċanfar, iwiddeb u jirawwen fis-sewwa biex hekk il-bniedem ta' Alla ikun perfett, imħejji għal kull ħidma tajba. Nitolbok bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin f'isem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu. X'għandar il-kelma, insisti f'waqtu u barra minn waqtu, ċanfar, widdeb, wissi, bis-sabar kollu u bit-tagħlim. Alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. Alleluja, alleluja. Ara mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal parabbola lid-dixxipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtgħu. Qalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk, iżda mbagħad bejnu berruħ qal: mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabbel rasi minn nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni, ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: Isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq. Se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq, imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Dan id-29 ħadd matul is-sena u l-ewwel qari tal-lum hu mill-ktieb tal-Eżodu, meta Amalek ġie u għamel gwerra kontra Iżrael. Għaliex din istorja importanti? Fit-Testament il-Qadim li l-Iżrael dejjem isibuh jiġġieled gwerer kontra l-dewwa tiegħu. Din il-battalja qadima ma' Amalek tfakkarna fil-gwerer fid-dinja tagħna llum. Imqar jekk int u jien m'għandniex bżonn niġġieldu gwerer bl-armi, ta' kuljum qed niġġieldu għal dak li hu tajjeb. It-taqtija spiritwali kontra l-mewt u dnub.
Dan ifisser li dejjem se jkollna nieqfu kontra dak li hu ħażin jekk irridu nimxu wara Alla. Mela minu jew x'inhu għamalek f'ħajtek? Forsi huma dawk li jimxu ħażin miegħek. Forsi is-sitwazzjoni inġusta jew tfixkil li jkollok tirbaħ. Dejjem se nibżgħu xi ftit u nsibuha bitqila naffaċċjaw dawn il-battalji f'ħajjitna? Imma m'aħniex weħedna. Il-Knisja Kattolika Iżrael il-ġdid u kull persuna taħdem flimkien u għandha xi rwol differenti fiha. Fil-qari tal-lum naraw li l-Mose jmexxi u jgħid lil Ġoswe biex jaqqat armata u jiġġieled lil Amalek. Mose iżom diraħ mirfowa u jitlob lil Alla matul il-battalja. Imma diraħ jejjew u jkollu jniżżilhom. L-armata ta' Iżrael tibda titlef il-battalja. Aaron u Hur jersqu jżommu dirajn Mose l fuq. Il-parabola fil-Vanġelu tfakkarna li aħna wkoll għandna nitolbu dejjem għax il-battalja ma nistgħux niġġilduha mingħajr Alla. Il-Papa u l-Isfijiet qed imexxu lill-Knisja u jsejħulna biex naqdu lill-foqra u l-morda. Aħna bħala Knisja irridu nissapportjawhom bħalma għamlu Aaron u Hur ma' Mose. Nissapportjaw lill-Knisja wkoll billi nagħtu flus u noffru minn ħinna. Aħna l-koll naħdmu flimkien biex niġġieldu l-battalja kontra Amalek, il-battalja kontra ħwejjeġ li huma ħżiena u dnubiet f'ħajjitna u fid-dinja. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!